Il-Ministru l-Affarijiet Barranin Russu Sergej Lavrov ikkritika lill-punent meta kien qed jindirizza il-laqgħa tal-OSCE li qed titlaqqa bħalissa f'Malta. Huwa qal li l-prinċipji ta' Helsinki, jiġifieri l-ftehim li kien intlaħaq kważi 50 sena ilu, kien iqarreb il-pajjiż tal-punent u tal-Lvant huma fera għan-NATO u għall-Unjoni Ewropea, konxju bil-preżenza s-Segretarju tal-Istat Amerikan Antony Blinken ftit bot minnu. Lavrov akkuża lil Washington b'eżerċizzji militari fl-Oċean Paċifiku, għal ukoll li pajjiżu mhux se jċedi u se jkompli bil-gwerra fl-Ukrajna. Kliem Lavrov ġab l-istmerja ta' bosta flimkien li oħrajn lanqas biss għadu jisimgħuh għax ħarġu l-barra. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ukren għall-Affarijiet Barranin Andriy Sybiha qal li Russja hija l-ikbar theddida għas-sigurtà u sejaħ lil Lavrov bħala kriminal tal-gwerra. Blinken akkuża lil Lavrov tixrid ta' miżinformazzjoni u akkuża lil Mosca bl-eskalazzjoni tal-gwerra fl-Ukrajna, qal li l-gwerra hija missjoni ta' Putin biex iħassal lill-Ukrajna mill-mappa.